May it be an evening star shines down upon you. Dunerik miet il-ħadd wara nofsinhar fl-isptar Mater Dei wara li ttieħed l-isptar isofri minnu ġieħ fl-istonku. Aħbar li ħasdet lil ħafna żwieten li f'tem ta' 6 xhur tilfu 2 pilastri mill-parroċċa taż-Żejtun wara li fl-4 ta' Novembru li għadda Dun Reneċilja kien tilef ħajtu traġikament wara inċident ta' traffiku f'Tal-Barrani. Paul Zammit, is-sagristan fil-parroċċa taż-Żejtun, kien wieħed mill-aħħar nies li għamel kuntatt ma' Dunerik. Kien is-sibt fil-għaxija, għaddes il-qudis tal-5:15 u sellim li u qalli grazzi, u mbagħad filgħodu il-ħadd kenna l-vjatku u kellu jagħmlu għax fil-fatt kien tassar ħabbalment il-Malteb u xtaq jagħmlu u filgħodu għaluna l-arċipit ma jiflaħx. U naturalment għamilnieh u mbagħad kif tħanna mill-vjatku xi laxaq għaluna ġifieri li ħaduh l-isptar jinsibt li xi ħaġa żgħira affarijiet normali. Ma mbagħad mal-ġurnata ġifieri ċempit fis-sija mid-dera imma mbagħad mal-erba' ċempilli persuna u qalli ġifieri u ċempil terġa' l-isptar kien hemm persuna qiegħda miegħu u mbagħad kellimni Monsiu Guda għalli l-arċipit ħallina. Naturalment taħbar tiskantak ġifieri dan filli persuna li kien miegħek u filli ma affarijiet li ma nifhmuhomx. Il-mewt tal-Arċiprit taż-Żejtun qed titqis bħala telfa ta' bniedem biżel li jaħdem b'impenn li tant issarraf f'kontribut fil-lokalità taż-Żejtun. Fader Erik kien saċerdot tal-affarijiet jew ħafna. Energiku ferm. Jaħdem ħafna. Tant kien jaħdem kemm spiritwalment u kemm affarijiet oħra restar tal-Knisja u dan. Illi bil-kemm kien jorqod bil-lejl. Huwa xokk kbir din illi fil-li qed inkellmuh il-bieraħ u llum m'għadux magħna. Hija telfa ta' bniedem illi l-ewwel nett kif forsi ġa smajtu imma ta' min jgħidha kien jaħdem biżel il-ħin kollu għaddej. Fader Erik għamel xogħol kbir fil-Knisja taż-Żejtun fosthom fl-istruttura tal-Knisja, il-lift u anki l-mużew li beda jaħdem fuqu fl-aħħar xhur fil-Knisja stess. Min barra x-xogħol tiegħu fil-Knisja, Dun Erik ħadem ukoll fis-settur soċjali, hemm ħafna nies bix-xogħol tiegħu kariżma u l-karattru ferrieħi. U spiċċajt mid-dar ta' kleru. U kelli daqsxejn ta' kriżi qed niftehmu li kont taf kemm jeni. Kont ningustaħ, meta ntieħ il-paċi li ħares f'għajnejja iktar jgħidli ġew. Grazzi, ġalbi kont ngħid għaliex qed jgħidli grazzi. Jien għandi nirringrazzjah dal-bniedem. Jien għandi nirringrazzjah dal-bniedem das kemm qed jagħmel miegħi. Sa dan it-tant ħabbar li l-katavru ta' Dun Erik flimkien ma' dak tommu li mietet biss jumejn qablu għada 3 se jkunu esposti għal pubbliku fil-Knisja Parrokjali taż-Żejtun. Il-funeral ta' Dun Erik u ommu mbagħad se jsir nhar l-4 fit-8 ta' filgħodu fejn l-isqof Charles Xikluna se jmexxi l-quddiesa waqt li Sandro Overend li jiġi kuġin ta' Dun Erik mistenni jagħmel id-diskors. Wara ssir id-difna b'mod privat fiċ-ċimiterju tal-Addolorata.